Ġie inawgurat il-Monument Encounter, l-ewwel minn 4 xogħlijiet ta' arti pubblika li se jitqiegħdu f'diversi spazji madwar Għawdex bħala parti minn inizjattiva li għandha lan li ssebbaħ l-ambjent urban u tagħti aktar spazju lill-artisti Għawċin jesprimu t-talent tagħhom. Maħduma mill-artist Għawċi Christopher Saliba, Encounter hija skultura kontemporanja minimalista illi għandha lan tressaq lin-nies eqreb lejn raħal twilidu, ix-xara u lejn l-identità Għawċija. Skultura magħmula mill-Corten Steel hija għolja 2 metri u nofs u hija ispirata mit-tempji tal-ġgantija. Hawnhekk qed inlaqqa simbolikament il-passat rikk minn l-istorja u heritage nazzjonali ma' dak li huwa innovazzjoni xjentifika u teknoloġika li tirrappreżenta l-ħajja kontemporanja tal-lum. Il-Ministru għal Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri spjega li din l-inizjattiva twildet minn espressjoni ta' interess indirizzata lill-artisti lokali bilan li l-ispazji pubbliċi tal-Gżira jkomplu jissaħħu permezz tal-arti u l-kreattività. Il-Ministru qal li dan il-proġett jifforma parti minn viżjoni usa sabiex Għawdex jissaħħaħ bħala Gżira tal-arti u tal-kultura. Qal li investiment bħal dan fil-kreattività u fl-identità kulturali jikkontribwixxi wkoll għall-aspirazzjoni li l-Belt Victoria tikseb it-titlu ta' Belt Ewropea tal-Kultura fl-2031. Tim jgħid li t-tliet xogħlijiet l-oħra se jiġu implementati fix-xhur li ġejjin u kollha ġew evalwati mhux biss fuq il-valur artistiku tagħhom, iżda wkoll fuq il-messaġġ u l-istorja li jwasslu.